Il-persuni li f'dawn l-aħħar xhur tkellmu f'isem il-Partit Nazzjonalista għażlu illi jattakkaw lill-istudenti li fid-dibattitu ta' nhar l-Erbgħa kienu wara Joseph Muscat. Godfrey Leone Ganado, illum mistieden residenti ta' Net News, ħada bi kbira li l-istudenti ċabċbu lil Joseph Muscat. Ma nistax ma nallanċajix għal dak li ġara dolodu fil-debate li kien hemm ġewwa l-Università. Għaliex jiena meta nara numru kbir ta' studenti iċabċbu lill-Prim Ministru bir-rispett kollu. Bħalli kieku dan ma kienx biżżejjed, Godfrey Leone Ganado, illi ismu der fil-Panama Papers, żied hekk. Allura ngħid, xi studenti qegħdin nikkreaw aħna, daw għandhom intelligenza jew le, jew sempliċiment qed nagħmluhom akademiċi imma la qed intuhom etika, la qed intuhom moħħ biex jaħdmu, għax din hija serjissima. Godfrey Leone Ganado ma kienx l-uniku wieħed diżappuntat wara d-dibattitu fejn il-kap tal-Partit Nazzjonalista der illi ma qatax figura tajba. L-iktar meta ma wieġibx mistoqsijiet diretti tal-istudenti. Jiena bħala student u student awċi wkoll jimportani minnhom. Waħda l-proposti tal-Partit Nazzjonalista, waħda l-proposti tiegħek, Dr. Busuttil, hija li b'xi mod jingħataw 10,000 lil kull familja li tinbetgħudex. Jew vija va għadna ma nafux x'inhu ma da dettalji. Allora jiena llum għandi l-opportunità li nistaqsik x'inhu ma da dettalji u kif ħajnataw l-10,000 il kull familja li tinbetgħudex. Grazzi. Grazzi, Mr. Mercia. Dr. Busuttil. Mela, l-ewwel nett nirringrazzja lil Charles u sellili għal papa. It-tieni nett ħatirċievi l-programm elettorali direttament id-dar u jkollok it-tweġiba għall-mistoqsija tiegħek għaliex kull ma baqa' li sekonda. Però jekk jogħġobkom, Dr. Busuttil infakrek li qed tixtieq tkompli telabor għandek 2 minuti ekstra. Però forsi tażilhom iktar tard. Iżda li dawn l-istudenti Leone Ganado għalilhom illi m'għandhomx moħħ biex jaħsbu. Allura ngħid, xi studenti qegħdin nikkreaw aħna, daw għandhom intelligenza jew le, jew sempliċiment qed nagħmluhom akademiċi imma la qed intuhom etika, la qed intuhom moħħ biex jaħdmu, għax din hija serjissima. Jiġifieri il-ġenerazzjoni ta' studenti li tilajn iċabċbulek għal xi ħaġa li se tkisser il-karriera possibbli tagħhom. Din l-attitudni kienet riflessa wkoll fid-dibattitu fl-Università meta Simon Busuttil ipprova jimplika li l-istudenti jistgħu ma jażlux tajjeb bit-tweġiba tal-Prim Ministru tkun ċara. Kap tal-Oppożizzjoni qal li l-poplu jista' jażel ħażin, jien nemmen li l-poplu dejjem tajjeb jażel.